Niftakar l-artikli tiegħu fil-gazzetti u kif ukoll il-kotba dwar l-għasafar, il-pjanti, il-ħut. U mbagħad ukoll il-kotba tiegħu dwar il-pjanti medicinali. Persuna li dejjem ir-riċerka il-ħajja ta' madwaru, l-ambjent naturali, il-folklor, il-leġendi, l-istejjer. Persuna l-lum għandu 81 sena, imma kien persuna wieħed mill-pjoniri tal-għaqdiet favur l-ambjent u kif ukoll l-istudju tal-ambjent. Guido Lanfranco wara r-reklam. Qed tfittex fejn tipparkja biex tagħmel il-qadi tiegħek ġewwa l-belt? Is-soluzzjoni hija MCP Car Park ta' Floriana, fejn qed joffri rati vantaġġużi dawk ta' 0,50 € għal satejn u 3 € għal 3 sigħat. Mela parkja l-karozza tiegħek ġewwa l-aħjar parkeġġ viċin il-belt. MCP Car Park. Studio 7 presents. Want to emotionally engage your audience. We have the mindset to understand you. We have the enthusiasm to perform. Our work is all about passion, results, and success. Stress-free event organization, customized sales and installations, cutting-edge production services. Challenges are creative communication solutions. We work hard and efficiently. We are trained and exposed to the latest technology. Your achievement is our mission. We are passionate about you as you will be about us. Our synergy will energize, engage, and ultimately captivate your audience. Open your door to success. Guido Lanfranco, n-ingħassak tal-ġejt reporter. Ħafna nis jafuk pala persona li formament is biologista, mux ek? Ma sibġi li... Dakken suġġetti għaj. Fil-sekondarja u fil-sixth form. Eżatt, infatti, ktibt bosta kodba fuq il-fauna u l-flora, fuq l-annimali u l-pjanti biex jifmut il-spettatori, ma mbagħad bdejt ukoll, mhux bdejt, dak iż-żmien ukoll kont u għadek tikteb fuq il-folklor. Ejja nibdew fuq il-folklor mbagħad nduru lura fuq il-biologija fejn nafek personalment kont tallimni wkoll. Imma x'kien l-interess? Kif ħaddaqshekk interess fil-folklor? Mhumiex affarijiet relatati direttament mal-biologija. Imma jien minn dawk kont żgħir kont inkun irid inkun naf x'qed isir kollox. U għaliex mhux isu daħal kelb ħares lej xi ħaġa u baqa' għaddej. Allura kien hemm dejjem jinteressawni n-natura, l-istorja u d-drawwiet tan-nies. Speċjalment meta kont indur biex nistudja l-flora bil-mixi u bir-rota Malta Għawdex. Biċċa kbira waħdi għax ħadd ma kien jinteressah. Kont nara ħafna attivitajiet fil-kampanja, xogħlijiet tal-bdiewa, kont nara anke tipi ta' bini rustiku, bini popolari, mhux tal-arkitetti, ġifieri. U bdejt l-interess ruħi nsaqsi u nitkellem għalhekk ukoll. Eventualment ktib xi tnejn jew tliet kodba fuq il-mediċina popolari għax nintaqa' ma' nies mal-bdiewa u ma' nies oħrajn ma' kulħadd. Jien niftakar dal-ktieb fuq fejn inti użajt l-arfin tiegħek tal-pjanti. Sfortunatament pjanti aħna mhumiex slavaġ ma' pjanti li jikbru fl-ambjent naturali Malti. U l-użu tagħhom fil-ħajja Maltija. Mill-użu medicinali.
Tiżada tiġi żewġ eżempju ta' per eżempju l-użu ta' ċerti pjanti li verament kien utli għal ma kien sempliċement immaġinazzjoni, utli għal biex jgħin nies meta kollu problemi mediċi. Il-mediċina popolari ma tixtieħod li tagħmel il-mirakli. Hemm ħafna nies li l-attitudni tagħhom hi li jinjoraw il-mediċina professjonali u akkademika. U jippreferu jużaw il-rimedji tan-nanniet. Bħal meta jgħidu lek għamel patata fuq moħħok meta jkollok uġeħ teras, tibqa' biha fuq moħħok. X'dak għawan u jari nader jagħmel kursi u jgħaddi. Kieku jiena bil-patata dejjem fuq moħħi, nispiċċa ma' minsom. Imma ġifieri hemm ħafna tip ta' rimedji. Kien hemm ukoll pereżempju niftakar pereżempju il-pjanta għall-fejġel pereżempju l-użu. L-fejġel pereżempju. Pjanta li għandha riħa partikolari, riħa. Għandha riħa jien ma narix tinten, jien għax toġobni l-pjanta. Ma sejx il-kelma tinten. Le, ma ġifieri għax biċċek bera tan-nies jgħidu lek tinten. Imma kważi l-pjanti kollha li għandhom riħa. Jużawhom kienu u x'inqu meta jkollhom rieħa jofu jieħa l-pjanti għax għandhom essential oils ngħidulhom. Ġifieri jistgħu jintużaw jiġu estratti anke professjonalment b'ċertu isjenu ċertu mezzi. Imma il-poplu l-popolari jgħidulek affiġas. Ħafna nies forsi jinsew li ħafna mill-mediċini moderni, mediċini tal-lum. Jorġinaw mill-pjanti stess. Propjament minn flok najdu għek, najdu extracts minn plants, extracts mill-pjanti. Jiġu applikati u użati għal ċerti mediċini, basta bil-qies skont l-esperimenti li jisiru fuqhom. Imma x'inhu dak suġġett vast il-mediċina popolari. Għaliex fostom hemm pjanti li huma stabbiliti anke fl-Ewropa kollha jintużaw medicinalment, bħal fidloqhom pereżempju, u l-isem antik tagħhom bil-Latin jużaw il-kelma officinalis, pereżempju borrago officinalis il-fidloqhom, verbena officinalis il-bukeshrim, u sinfetum officinalis jedulu widna. Daw jeddu l-moffiċinali, sax jużewom il-patriċ. Għamofek f-sekonda unnek. Inti bdejt tejt li l-kurzita tijak waslitek biex toħraġ fil-kampanja, t-osserva u da' t-osserva li kħaxa importanti li t-tikteb. Li t-tikteb li dak t-osserva. U għat li konta d-dib dal-affarijiet, inti permezz tal-kitbit tijak, elenkajt, mux biss affarijiet li ma konniex nafu, l-ismijiet tal-pjanti. Drawiet, ħafna minnhom kieku ma għallinkajnejhom, x'konna ninsewhom mhux hekk? Ej, vejva, speċjalment f'affarijiet ta' drawiet. Illa għaliex id-drawiet jimxu skont iż-żminijiet, skont l-esiġenzi lokali u anke tal-pajjiżi ta' mad-dawra. Għadok jinbidlu dejjem. U anke kif ta' fint il-ħajja Maltija ta' qabel il-gwerra kienet aktar bil-mod. U l-metodi kienu differenti għal kollox. Issa maġla b'metodi iżjed effiċjenti, iżjed moderni. Minn dawk l-affarijiet li inti osservajt matul iż-żminijiet, illum inti għamilt li nota jien minn mhux wieħed u nien sena 82 u nispera li kolli l-uċtita jekk nasal l-fleta tiegħek li għandek inti ma lil minn hemm. Kemm minn dawn l-affarijiet tlifna matul iż-żminijiet, tlifna li qatt mhux nerġgħu naraw f'ħajjitna u qas il-ġenerazzjoni tal-futur. U tlifna kemm minn dawk li huma folklor, jiġifieri xi ajdut, leġġendi u affarijiet li ħadd ma ġabarhom. Hemm minn ġabar leġġendi u ħrejjef fil-studju tal-folklor Malti u proverbi u qwil, imma hemm ħafna li għadhom ma nġabrux. Ftit minnhom mhux se jinġabru illa li spiċċaw, ħadd ma qalhom il-ħadd. U oħrajn qed niġbruhom ftit. Ma qabl lilin mill-fatt li dawn elenkawhom nikkatalogawhom u jew niktbuhom nirċerkaw dwarhom. Kemm minn daw semmejt il-fatt ta' leġġendi, kemm minnhom daw jibqgħu jintużaw anka fl-edukazzjoni, fil- kemm minnhom għadhom jintużaw, jew sempliċiment daw qegħdin sempliċiment qegħdin hemm fuq l-iskaffa sempliċiment għall-nostalġija.
hemm ħafna leġendi li ntilfu għax leġenda tfisser spjegazzjoni ta' xi ħaġa. Dikki, tista' tkun vera jew eżaġerata, tista' tkun inventata, imma hemm waħla ma' xi lokalità persuna oġġett biċċa blata għar xi ħaġa hekk illi naraw madwarna. U tat spjegazzjoni popolari, mhix spjegazzjoni xjentifika xejn. Allora hemm ftit minnhom li jafhom kulħadd. Għax kienu interessanti per eżempju San Pawla wera l-Eremita tal-Witi Lasel li qasam il-baħar fuq il-mant tiegħu għal għawdex meta għamlu għalih in-nies. Meta tawit speranza, meta waħda tfajla ġrew wara jal-furbani u ma qabduwiex għax brimbam li tanqbuta qudiem il-għar. Allura bnew knisja. Fil-fatt għandna ħafna knejjes kollha bil-leġenda tagħhom. Għax minn kien jirringrazzja l-Alla jew l-Qaddis ta' salvazzjoni jekk kienu jwedu. Ma kien hemm mumenti fej taħseb ħafna minn dawn il-leġendi kien hemm min jemminhom bħala fatt? Il-ħażin mhux temminhom. Mhux qed idejli ħażin hawnlek jekk kien hemm jemminhom. Imma x hemm min jgħid li huma fatt f'kollox. Leġenda dejjem għandha parti li hi fatt, jiġifieri nafu li hemm knisja, nafu li hemm mar, nafu li hemm blata, nafu li hemm ħofra. Imma l-istorja tagħha mbagħad hija l-leġenda. Hemmhekk maqsuma l-leġenda, is-suġġett u l-ispjegazzjoni tiegħu. Ħaddur fuq minn fejn bdejna, jiena introduċejtek bħala persuna li naf li kellek il-formament tistejk bħala bioloġista. U inti ktibt bosta kotba kienu kważi serje ta' ktejjeb żgħar dwar l-għasafar, il-ħut, il-pjanti, ġifieri, kont iddedika, ma kinux forsi riċerka estensiva, ma kienu l-ewwel kotba. Kienu l-ewwel kotba li stajt issib dwar il-fawna l-flora Malta. Jien iżjed ikkonċentrajt fuq li nippopolarizza l-affarijiet biex min jaqra jifhem. Kemm kien importanti ta' kollu biex ikun hemm aktar apprezzament għall-ambjent naturali ta' madwarna. Waħda mit-trends kienet li jiena personalment bli ninteressa ruħi waħdi ħadd ma ġalni. Imma mbagħad komplejt nistudju nfittex u nagħmel. Billi kont inħobb nikteb anki poeżiji ġifieri u essays u da, bdejt nikteb dwarhom dal-affarijiet anki fil-gazzetti minn 1954 il-qoddim xi ħaġek. Kotba minn xi 25 wieħed s'issa. Ma kemm kien taħseb importanti li din l-informazzjoni twassal biex dax? Illa għaliex mbagħad jien għaddeċidejt law ħafna nies jinteressom, għax kien hemm nies jinteressom. Għamilt in-Natural History Society of Malta. Waqqafta, bat ċirkolarijiet ta' viżi fil-gazzetti u dan. Inġabru numru mhux ħażin ta' nies interessew ruhom. U ħafna minnhom kienu jgħidu li kienu jiffollowjaw l-artikli tal-gazzetti u xi lectures li kont nagħmel. Dak iż-żmien fit-Times, mhux hekk? Dak iż-żmien fit-Times? Times berqgħu hekk kienu dak iż-żmien. Allura jiena nħoss li kien hemm xi effett għax li tinteressa. Ta' minn ngħidu l-tliet telespettatur li fis-sittinijiet kien hemm tliet taqdiet li għadhom eżistenti sal-lum dak iż-żmien National History Society din l-art ħelwa l-MOS illum saru Nature Trust għal Natural History. Din l-art ħelwa baqgħet bisimha u l-MOS saret BirdLife Malta. Inti kont wieħed mill-pionieri. Kont President ta' Natural History Society tal-MOS u kont fil-kunsil tal din l-art ħelwa u kont. Inti wieħed mill-pionier tas-sittinijiet li bdejt da kollu. Looking back issa, you looking forward rather, rid ngħid biex nuża frażi biex l-aħħar ħaġa, l-aħħar mistoqsija għandna minuta. Inti kuntent bil-fatt li llum hawn iktar nies li għandhom awareness ta' dawk l-affarijiet li hemm madwarna, mhux biss issa nitkellem fuq l-ambjent naturali, manka anka l-folklor tagħna, l-kultura tagħna. Inti tapprezza dal-kambjament? Jiena nħoss li hawn iżjed interess f'kollox. Hemm iżjed li tinteressom l-istorja, li tinteressom id-drawwiet, tinteressom il-folklor u fawna u affarijiet bħal daw u l-folklor. Imma żviluppaw kważi kollox f'daqqar sa snin 50. Kont inħoss ruħi, qed indur waħdi. Għall-folklor kont insib il-kassar Pulizzino u l-Kremona.
U għal-ħistri kien hemm mhux ħażin, għax tal-ħistri dejjem ikun hemm aktar jinteressew ruhom. U tan-natural history kull ma sib tissurvalletta għall-insetti u natural history in general. Kien bniedem ġentlhom minn flok jiskoraġġik għax inti taf biżejjed ta' Malta ġieli meta jarawk qed timxi fl-istess linja li bdew huma. Ikun hemm ċertu wejra. Tuk il-gambetti biex ma tasalx ġifieri. Infatti kelli mistirniħor li l-faħħar il-Valletta persuna li għal kien il-Guido Bonnet biex nsemmi hawnhekk. Dak kien ġentlhom. Kien Guido Bonnet kien wieħed mill-nies li kien li xpruna il-qudiem kien Valletta. L-aħħar mistoqsija fil-qosor ħafna. Qed taħdem fuq xi ħaġa partikolari bħalissa? Bħalissa qed naħdem minn barra qed nagħmel biċċa biografija tiegħi wkoll b'ftit ftit. Għardika f-tit-ftit, ġiezi għad għowelung namen ġaħġa. Imma etna et nġbor fl-imkien il-xolijiet, l-osservazzjoniet u recordings li għamilt maħafna nis dwar folklor, ma bdiewa ma nis anzjani, drawit fuq kollox. Et nittajpjom kolla fuq il-kompjuter biex darba nġborom sħaħ. Għidu l-Franco, nawguralek, grazie tal-ġejt report. Grazie li l-ek u l-semmija.